Carmenu Vassallo twilet fl-1913 u qatta tfulitu bejn is-Siġġiewi u San Ġiljan. U għaf kemm il-ħajja reliġjuża kif ukoll miż-żewġa, kemm il-qawwa tan-natura kif ukoll il-qilla tal-gwerra. Estremitajiet li sabu ruhom fil-poeżiji b'saħħithom li ħallilna. Dwal ta' Carmenu Vassallo. Arani fil-għaxija nixref mit-tieqa l barra, inħares waħdi, jew aħjar ma' ħbibi. Il-ħsibijiet lejn id-dawl jowm u fid-dija. Dwal bojot miżrugħajn ħimda fil-bliet. Xi ħlewwa, xi ġmiel, min ifisser xi tħoss qalbi f'dak il-ħin. Dawk id-dwal fil-bliet miżruqa, donnom semma kwikeb ieħor jira fl-art. Nistħajilhom ġnien bil-wart, lewn iż-żar u l-ġiżimin. Dawk id-dwal għandhom il-baħar, baħar tal-fidda, ibus ix-xtut. Ħalluni nereq f'dan il-baħar ħiemet u bidwal il-ġmielu lena immut. Naħseb wieħed mill-motivi li jispikka kontinwament fil-ġabriet kollha poetiċi ta' Vassallo huwa it-temperament eżistenzjalista. Qed nitkellmu fuq eżistenzjaliżmu nisrani ta' xi Kierkegaard, mhux eżistenzjaliżmu ateju bħal ta' Sartre. Huwa il-poeta illi jaffronta l-ħajja b'ansjetà, b'dubju, b'ċiniżmu qawwi. Anka kultant b'sens ta' imprekazzjoni ta' seħħta kontra l-isfortuni tal-ħajja. Imma bħal Kierkegaard f'daw il-qadiet il-poeta jara ir-raġuni il-sors tal-fidi tagħna. Bħal Kierkegaard hu jara li l-qabża tal-fidi tiġi meta nikkonfrontaw l-assurditajiet tal-eżistenza tagħna. Fosthom u tema prinċipali Vassallo l-idea li l-ħajja mhijiex mixja lejn it-tmiem, imma tmiem kontinwu. Idea li tiġi wkoll xi ftit minn Schopenhauer u x'hekk, jiġifieri li l-ħajja tagħna mhijiex mixja lejn destin maqtuħ mill-preżent, imma dak id-destin m'għajx kontinwament fil-preżent u bħal Schopenhauer Vassallo hemm din l-intensità passjonali lejn il-ħajja li tinħoloq propju minħabba il-kuntrast tagħha mal-mewt. Uħud mill-iktar waqtiet intensi fil-poeżija ta' Vassallo huma imprekazzjonijiet. Kważi seħħta ta' ħajja li ġiet kif ġiet mingħajr għażla tiegħu. Is-sens mill-ġdid huwa eżistenzjalista ta' bniedem illi jitwiled mod aċċidentali f'ċirkustanzi soċjali, ekonomiċi, familjari li hu forsi ma xtaqx. U allura hemm din it-taqbida kontinwa ma' ħajja illi ġiet kif ġiet minkejja x-xewqat tiegħu. Hija wkoll poeżija li tħebb, dik hija l-kelma tħebb lejn l-indifferenza, l-insensittività ta' ħaddieħor lejn min hu vulnerabbli bħalu. Jiena inħobb ngħid li Vassallo fil-poeżija tiegħu jgħajjar b'imħabba. Jgħajjar b'imħabba. Il għaliex il-motiv fundamentali tiegħu huwa li l-ħajja ma tistax tgħixha mingħajr kompassjoni. Allura iddedika ħafna mumenti poetiċi tiegħu lejn dan is-sentiment ta' empatija. Jiġifieri mill-kollha tiegħu hu ħareġ simpatiji ġodda lejn min kien vulnerabbli, suscettibbli bħalu. Allura għajjar b'imħabba u inkolla b'simpatija. Il-muża ta' Carmenu Vassallo. It-tfal li nagħllem imqarqeċin bi ħlieqa staqsewni x'inhi l-muża u jiena din weġibthom bit-tbissima għandha midmija illi ċarċar Ġesu għall-midinbin. Indexu tfal u ħmaru u dbikmu u rexu u qalu f'qalbhom mela din mhix ċajt,
kif konna naħsbu aħna l-boloħ, muża tfisser passjoni u mhux biċċa qubbajt. U jien, bil-ħlewwa u b'qatra dmuħ f'għajnejja, żidt infissrilhom kemm inħqart u bkejt meta kont tifel bħalhom, kwiet u mistħi, dejjem waħdi mal-kotba li ħabbejt. Fil-klassi waqgħet sikta u tfal ġo ħarsti samru ħarsithom nidja u ma tnifsux. Ħakmitna l-muża l-koll baġeb seħera u għalmitna ħwejjeġ li ma jitfissrux. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.